Insemmilkom u nistidinkom għall-intervista tal-ġimgħa fuq il-Facebook tal-Malta Today. Minn żmien għal żmien id-diskussjoni il-kwistjoni tal-abort kienet qum u tissemma spiss. Iżda għaddaqs l-aħħar 10 tiem ma għandlet diskussjoni feroċi wara li għall-ewwel darba tresqet mozzjoni kontroversjali fil-Kamra tad-Deputati biex tiddikriminalizza l-abort pass biss il-bot mill-leġiżlazzjoni dwar l-abort. Dan sar b'inizjattiva ta' Dr. Marlene Farrugia li bħala membru indipendenti tal-Kamra tad-Deputati sorprendiet lil kulħadd mozzjoni biex jitħassru żewġ artikli fil-kodiċi kriminali li jippenalizzaw b'sentenzi ta' ħabs kemm lin-nisa u anke lill-persuni professjonisti u mhumiex li jgħinu biex isir abort. Miegħi llum Dr. Farrugia li sabiex niddiskutu magħha x'għandha f'moħħha b'din il-mozzjoni. Grazzi, Dr. Farrugia, li l-qajt l-istedina. Ħalli nibda mill-ewwel. Ma tirrealizzajx li żgarrajt din mozzjoni meta nhar l-erba' tal-ġimgħa li għaddi tressaq din mozzjoni sempliċi biex titlob li kwistjoni komplessa bħal mill abort tissolva hekk malajr. Żgarrajt. Mela l-Parlament ħsibtu xi orkestra u jinxi flawt. Jien deputat tal-Parlament ta' Malta, l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fejn isiru u jitneħħew il-liġijiet u għamilt id-dover tiegħi. U kien il-waqt li nagħmel id-dover tiegħi. Idek fil-parlament, għaliex għamilt ta' issa li? Bil-forsi li tibqa' fil-limelight tal-politika fit-tarf tal-karriera tiegħek nimmaġina? L-ewwel ħaġa l-limelight huwa spazju tossiku għall-aħħar, daħseb tafu dan. Jiġifieri l-limelight huwa l-iktar ħaġa li marritx, imma huwa l-mument illi aħna impoġġu l-issues li tirrikjedi il-mara biex tkun iktar meqjuma u rispettata fis-soċjetà fuq l-aġenda nazzjonali tal-pajjiż. Stennejt tliet leġislaturi, wasanna fit-tmiem tal-aħħar waħda u l-issues tal-mara għadhom jintefgħu taħt it-tapit. Jew inkella karrotta għal meta jkollna bżonn li jagħmlu l-poplu mhix iskandlu li jkunu għamlu iż-żewġ gruppi li għandna fil-Parlament. Meta tiddefendi l-mara tinsa t-tarbija, allura bir-rispett kollu. Lanqas xejn. Jekk il-mara fis-soċjetà tagħna Maltija u anke internazzjonali tkun meqjuma u rispettata iktar u jkollha aċċess mhux biss għall-edukazzjoni i mhux biss il-komunità u l-gender kollha. Edukazzjoni illi tipprepara mhux biss għad-drittijiet tagħha, għar-responsabiltajiet tagħha, f'ħajjitha tul l-istati ta' ħajjitha kollha, imma strutturi wkoll ta' healthcare, ta' mental health care support, soċjetà ġusta li vera tagħti l-opportunità lill-mara mhux biss li trawwem ħajja imma li tkun tista' sostni dik il-ħajja. Il-klim sabiħ ħafna. Biex ikonna soċjetà ħajja. Il-klim sabiħ ħafna. U bil-klim rridu nibdew. Imma bil-rispett kollu, bla li qed tajt inti, fid-dinja kollha, mhux f'Malta biss, fil-qamarta wkoll, isiru miljuni. Miljuni ta' aborti kull sena. Allura dawn m'għandhomx dall-aċċess li qed tgħid inti Malta biss qiegħda lura fid-drittijiet tan-nisa bir-rispett kollu. Naħseb illi dan il-movement tan-nisa illi rid u stinga l-abort wasal fejn wasal għax irid hu. U mhux għax huwa xi dritt li joħroġ minn x'imkien partikolari. Mela, li mara tkun meqjuma fis-soċjetà ifisser li tkun soċjetà b'saħħitha, soċjetà healthy. Malta fej tidħol l-standing tal-mara u naraw anke minn statistika riċenti anke fej tidħol l-violenza domestika li spajkijat u qisu ma jiġri xejn, naraw ukoll mis-sentenzi li jantaw mill-qorti. Qed intik eżempju ta' dan eżempju forsi estrem, imma rridu nagħmlu eżempju. Fej jidħlu l-issues tal-mara ma jiġux indirizzati bis-serjetà. U din kienet din il-mossa tiegħi. Qed iddewwa lid-diskors. Laqas xejn. Jiena għamilt l-eżempju. Laqas xejn. Kont samu l-eżempju internazzjonali kemm isiru aborti. Ġifieri dawn kollha għadhom lura dawn il-pajjiżi fejn isiru aborti. L-aborti mhux pajjiżi. L-aborti id-dinja isiru fil-pajjiżi l-aktar żviluppati. Ejja nitkellmu. L-iktar ġevolati. Eżattament. U inti taħseb illi l-abort xi ħadd iridu, inti taħseb li l-abort min-naħa tal-mara hija iżha marret passeġġata u tiżdu rid tieħu ġenaq. Le, l-abort nassigurak li l-ebda mara u ħadd ma jridu. L-abort. Allora x'i jsiru? L-abort tagħmlu għaliex tkun f'sitwazzjoni traġika ħafna fejn inti ma tistax iżżomm it-tarbija tiegħek. Dawn huma skużi. Skużi li jifsħu toroq għall-abort u tal-miskin u tal-jaħassa. Issa fuq x'jiftħu toroq, eċetra nitkellmu, però jiena l-emenda li ressaqt jiena
hija emenda li ma titfax il-mara il-ħabs jew taħted dida ta' ħabs jekk hi tiġi f'sitwazzjoni li sfortunatament u traġikament ikollha tagħmel abort. Dak ir-ripil li ressaqtin. U ir-ripil li ressaqtin ukoll huwa li l-professjonist li jgħinha jekk issibruha f'sitwazzjoni li għandha bżonn għajnuna. Ma jiġix ikkriminalizzat ukoll. Ma jaħdimx taħted dida ta' problema, il-problema ta' din ta' dak li qed ressaqin u dak li qed tipproponijin hija aktar gravi mill-liġi propja tal-abort. Għax liġi propja tal-abort ikollha r-restrizzjonijiet, jiena mhux qed jgħidha biex niddefendi l-kodiċi kriminali hemm nies iktar kompetenti minni. Imma bir-rispett kollu dak li qed tipproponi inti jippermetti l-abort fi kwalinkwe ċirkustanza bla skruplu ta' xejn. Anke fl-aħħar xahar ta' tqala. Dak qed tgħidu inti għaliex. Le, dak mhux fatt, le, u ħanajlek għalfejn mhux fatt. Inti qed tirrepeti spin li ġi spinjat mill-fundamentalisti. Inti palissa qiegħed tarġa' tirrepeti. Tarġa' tirremetti il-klim li għajduma u ħanajlek għaliex. Meta tikkriminalizza, inti m'intix qed tillegalizza. Iva, mid-darba. Issa, fil aħna qegħdin inbidlu biss rien il-kodiċi kriminali. Fil-liġijiet ta' Malta, inkluż fil-Kostituzzjoni fejn għandek il-ħarsin ta' dritt tal-ħajja, għandna wkoll l-Embryo Protection Act illi tillimita wkoll dak li jsir fil-mument għax m'hemmx kif qatt inti qafas. Illi jindirizza it-terminazzjoni ta' tqala fil-pajjiż m'hemmx qafas, imma għandek l-Embryo Protection Act u liġijiet oħrajn li jħarsu jħarsu il-ħajja tal-fetu. X'huma l-konsegwenzi tal-embryo tal-liġi tal-protezzjoni tal-embryo? X'huma l-konsegwenzi? Li jipproteġu? Imma x'huma l-konsegwenzi? Ara x'jipproteġi l-mara. Meta ma jipproteġi l-mara biex ma jiġix il-ħabs. Meta ma jiġix protett, meta ma jiġix protett l-embryo f'dik il-liġi, x'inhi l-penali? Qed ngħidlek, il-penali, mela l-ikbar penali li ħas sofri mara ma tiddettaħix il-liġi, għax inti jekk mara tasal biex ikollha tneħħi t-tarbija tagħha, dik ħadet l-ikbar penali għall-ħajjita. Dawn huma studji xjentifiċi li jgħidu li trauma mentali u trauma apparti minn trauma fiżika għax mhijiex qed naqdi ma tmux m'għadex biċċa kejk ġo x'imkien sabiħ ngħidu hekk imma għaddit minn trauma anke fiżika kera, imma trauma mentali hija l-ikbar penali li ħadd tieħu l-mara. Allura jiena nibqa' nsostni l-argument illi billi aħna nikkriminalizzaw, billi aħna nitfgħu taħt it-tapit, billi aħna naħbu m'aħniex insalvaw l-ħajjiet. Ta' tfal u lanqas ħajjiet ta' nisa. Id-differenza li tagħmel billi tikkriminalizza huwa li minn flok ikollok minn 10 nisa jersqu lejk biex ifittxu l-għajnuna u forsi salva ħamsa, ma jersqu xejn għax daw jibżgħu li tirrapportahom u jispiċċaw il-ħabs u taħt id-dida ta' ħabs. Min nisi salva t-talbija, jiena ngħid huwa deliberat min jgħid jagħmel abort għax ħadd musu barfħalqu, min li tifittex l-għajnuna għajnuna dejjem eżistiet. Illum għandek żball enormi. Għaw dejjem eżistiet, għawdex kellhom dar, illum għandek fundazzjoni. Mhux argument, mhux argument. Kollha għandhom għajnuniet minn jgħid. Mhux argument, f'pajjiż fejn għadha mara li qed tikkonsidra li tittermina taħt il-madmat li tiġi kriminalizzata, l-għajnuna tipprova ma tfittixix. Jekk niddikriminalizzaw minn kwantità ta' nisa li jkunu qed jikkonsidraw ħajkun hemm żgur numru li ħajfittxu l-għajnuna. U jekk ikollhom l-għajnuna neċessarja, mhux biss fiżika, imma anke gwida mentali, psikoloġika għaliex ikun hija xi ħaġa traumatika ħafna fil-ħajja ta' mara, hemmhekk kif qed lek qabel. Minn 10 forsi nsalvaw 5. Kif qed jiġri bħalissa? Ġast iġibu l-pilloli fuq l-internet, jew inkella javviċinaw unsafe jew spallera, ħankelmek straight, jew splengon, jew whatever, u jippruvaw jitterminaw kif jistaw. Aħna ma rridux dik is-sitwazzjoni fil-pajjiż, aħna rridu l-ewwel ħaġa insalvaw kemm jista' jkun ħajjiet ta' trabi. Ukoll insalvaw kemm jista' jkun ħajjiet ta' nisa li ħafna minnhom jibqgħu jistgħu jibqgħu traumatizzati fiżikament u mentalment għall-ħajjithom u rridu noħolqu soċjetà illi tkun ħanina mal-mara. Marlin, trid bih il-proposta kontroversjali tiegħek b'dawn l-argumenti, però jiddispjaċini. Hemm barra il-maġġoranza tan-nies mhux taqbel miegħek. U jekk inti taħseb illi ħassalva l-ħajjiet bel-mod huwa żbaljat, jien nitolbok, għajdlek hemm il-mara tres qed il-qorti xi tbażżax għadna l-qorti u għadna d-dikriba. Kemm tresqu nisa l-qorti fl-aħħar 50 sena? Mela. Naqbel miegħek illi kollha naqblu inklusjien
illi kemm jista' jkun ma jkunx hawn aborti fil-pajjiż. Li naqsuhom tant ikunna soċjetà ġusta u soċjetà ħanina li mara ma jkollix għalfejn tikorri l-abort. Fuq dik, jiena imma trid irid ikollok ambizzjoni, viżjoni fil-ħajja, aħna rridu soċjetà ħanina kemm man-nisa u kemm mat-tfal. Issa inti qed li kemm il-Vatikan biss issa inti qed li issinti qed li kemm nisa tresqu l-ħabs, malfejn tħalli għal-liġi. Għalfejn biex tgħeddet in-nisa, biex tikkundanna n-nisa, biex iġġelhom ma jfittxux għajnuna meta dik l-għajnuna tista' tfisser li qed issalva ħajja ta' tarbija jew ħajja ta' mara. Anke min jista' anke min jista' anke min jista' ikollu tniggis tal-kuxjenza, allura ddikriminalizzaw is-differenza x'differenza li kollok toqtol l-uliedek fil-ġuf, dik. Għat intra tħalla ta' mali tisraq di. U inti qed tiftaħ biex tagħmel iktar possibbli. Jien qed niftaħ, jiena qed irid niddikriminalizza biex in-nisa ikollhom iktar għajnuna għax ifittxuha u ma jibżawx ifittxuha. Ma jibżawx li ħajmu li ħabtilhom xi pulizija jekk jiġifew il-pilloli. L-għajnuna qegħdem. Ma jibżawx li ħajrapportom xi ħadd. Kif attinti, il-liġi qegħdem għalxejn ħlif biex tgħeddet in-nisa biex insomhom taħt it-takkuna. Mela għalfejn tridu għal-liġi. L-argument huwa, l-argument huwa li ma jistax ikollok tiftaħ l-abort kif qed tipprovdi. Ma dak argument fals li qed tagħmlu inti. Mhux jiena nagħmlu. Dak argument fals li qed tirrepeti. Qed tirrepeti li qed tirrepeti. Li jagħmluh il-fundamentalisti mhux veru. Aħna qegħdin niddikriminalizzaw l-abort. Niddikriminalizzaw il-mara. Jekk issa l quddiem ikun hemm bżonn fil-pajjiż li għall-eċċezzjonijiet. Ikun hemm framework tal-liġijiet li jiddetermina meta jiġi permezz l-abort dak huwa pass illi huwa meħtieġ. Però mhux waħdu. Aħna l-ewwel li noħolqu soċjetà bl-azzjoni pożittiva li semmejtlek, edukazzjoni, healthcare, soċjetà ġusta, indipendenza tal-mara anke finanzjarja, mezzi ta' għajnu il-mara. Fejn l-abort jiġi obsolit, ma jkollniex bżonnu. Imma fejn mhuwiex obsolit. Imma rridu naħdmu l-ħares fil-politika naqsumu hekk. Fil-politika jekk inti għandek viżjoni ta' xi ħaġa tittaħdem għaliha u miex imkien tibda. U meta tibda ma tkunx qed tiżgarrar hemm, meta tibda tkun bdejt il-mewġa tal-bidla. Però inti qed takkuża spin minn ħafna entitajiet. Però l-verità bil-verità li l-uniku nies li ħarġu jaqblu miegħek huma dawk li għandhom kull dritt ta' biex inilhomhom. E dawk li qed jgħidu isma' għandu għandu id-dritt tal-mara għandu tkun id-dritt pro-choice. Le d-dikriminalizzazzjoni jaqblu magħha l-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċin. Id-dikriminalizzazzjoni issa u l-abort inkluż jien u ħafna naħraq ħadd ma jridu imma. Kif qed ngħidlek, it-triq mhux li tikkundanna mara, mhux li titfa' mara l-ħabs, mhux li tgħeddet mara, mhux li mara vulnerabbli tkompletiha fuq rasha, it-triq hija li aħna nwiżnu l-mara fis-soċjetà Maltija. Kulturalment, soċjalment, mill-latta saħħa u mill-latta edukattiva. Jiena ma nafx kif wasalt għalija li l-maġġoranza tal-Malti jaqblu ma d-dikriminalizzazzjoni. Għax nagħmilha man-nies għax kien hemm is-servis li huwa. Ma d-dikriminalizzazzjoni mhux mal-abort. Imma d-dikriminalizzazzjoni mela allura x'ma mhux tiġbor il-firem u tagħmlu referendum abrogattiv. Ħalli naraw wasat x'iridu l-Malti. Mhux is-sensazzjoni x'naħsbu. Jiena bħala deputat tal-Parlament, id-dover tiegħi kien li rressa r-ripil. Suppost f'Parlament b'saħħtu parlament normali, ir-ripil li ressaqtin, l-emenda ressaqtin, titressa għad-diskussjoni. Imma peress li aħna l-parlament tagħna assolutament mhux normali, imma magħmul minn żewġ gruppi pupazzi tixdilhom l-ispaga u kollha mejtin biex jisqu s-sitwazzjoni. Għalhekk m'għadniex hemm. U jiena bħala persuna indipendenti, anke biex da suġġett ma jiġix politiġizzat, edha kont fl-aħjar pożizzjoni bħalissa biex jiena rressaq din l-emenda. Imma nerġa' nmurlek fuq il-Parlament. Il-Parlament illum huwa magħmul minn nies illi moħħhom kif ħajarġgħu jkunu fil-poter. U ma jinteressomx l-għamilli xuż tal-mara u l-qasm li xuż tat-tfal. U dak x'taħseb inti? Mhux naħseb jiena, ir-reazzjoni ta' żewġ partiti rejn x'kienet. Inti stenniet bħala annimal politiku. Inti stenniet li bħala annimal politiku bħalek li issa fl-aħħar ikollok l-appoġġ għal din il-mozzjoni. Jiena stenniet li jkun hemm diskussjoni. Jekk ikun xi hemm appoġġ jew le, dik tiġi deċiża wara dibattitu b'saħħtu u diskussjoni ġol parlament u barra mill-parlament. L-iskużi li ġabu żewġ partiti, il-Partit Nazzjonalista, Bernard Gret joħroġ mill-Parlament, jagħmel dikjarazzjoni pjuttost pożittiva. Sa tgħid wara no discussion.
stigma, tabu. Dawna qegħdin jikkonsolidaw, isaħħu, ittebu madwar li xhu sal-mara, diskussjoni fis-saħħa tal-mara. Is-suġġetti fejn jidħlu n-nisa ilhom tebu minn żmien żemżem u għadhom tebu, il-Partit Nazzjonalista raġa' konferma li hu kontra li jiddiskusi any issues li għandhom x'jaqsmu għall-mara. Għax fid-diskussjoni tista' toħroġ ħafna fatturjola. Minnaħa tal-Partit Laburista. Kien hemm mumenti ta' kun hemm kunsens li sa tista' taqbel tista' ma taqbilx li taw potenti. Ma nafux jaqblu ma jaqblux, ma jdux jiddiskutu. Li kien hemm imma kien hemm affarijiet oħrajn. Kosmetiċi. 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 Kien hemm affarijiet oħrajn li qablu l-partiti kien fuq il-liġi tal-violenza domestika, kien fuq il-rappreżentanza parlamentari għad nisa. Tiftaħ li xkod, basta nitkellmu fuq dik. Fuq il-liġi tal-violenza domestika, billi tgħaddi l-liġi rien. Billi tgħaddi l-liġi rien. Titjib notevoli. U sit x'titjib. Titjib notevoli. Kellna issa anke waqt il-pandemija. Ma jilha mhux il-każ. Spajkjaw il-każijiet u jekk titkellem aqbad kampjum ta' nisa li għaddew mill-esperjenza u wara xajruna kellhom. Titjib, meta inti issejjaħ pulizija ġo darek u flok jgħidek jistuprak. Ma nistawx insemmu każ wieħed. Forsi ri tinsemmi ċertu każijiet. Tittieħdu l-passjoni subjudice, ma naħseb li jkun ġust. Li ħanajlek, irridu. Il-pulizija qed tagħmel xogħol tajjeb, twaqqaf għal-pulizija. Il-pulizija tixtieq tista' tagħmel xogħol tajjeb rien. Tixtieq imma biex tkun tista' tagħmel xogħol tajjeb, irid ikollha riżorsi, irid ikollha r-riżorsi kollha neċessarji mhux biss biex tinforza l-liġi, imma biex tigwida il-vittmi u l-perpetraturi. Ġo l-passaċ taħħom għal-fejqan. Mux bizzejet inti li taħt t-mur fuq famda l-lejt, ma saċċer tamelek, u toħodom ġo xelter, ħafna drabi uħoġu l-mara u t-fall, u l-perpetratur jibqaddad, mux bizzejet, irrit ikunem attentat serju fil-prattika on the ground biex infejqu. Ma semmejniex reazzjoni tal-Partit Laburista biex ħataħrab minna. Il-Partit Laburista. L-istennejna li bħala partit progressiv għall-inqas jiddiskuti. Taf x'dikjerazzjoni għamel il-Partit Laburista, taf x'qal? Qal li jekk aħna niddiskutwa fil-Parlament, din ħa toħnoq id-diskussjoni barra. L-ikbar ħmerija li qatt smajna. Għaliex kull liġi li tgħaddi mill-pajjiż tista' tkun liġi trivjali, tista' tkun liġi li ħa tibdel il-ħajja ta' kulħadd. Kollha jiġu diskussi fil-Parlament, allura aħna kull meta ddiskutejna liġi fil-Parlament, noqna d-diskussjoni hemm barra. Il-popli mal-ewwel tom risposta, għax kif qatt inti fil-bidu tal-programm tsunami ta' diskussjoni. Ma b'għasek ma nsolvu xejn. Inti tħoss li. Bid-diskussjoni nibdew biex insolvu. Din materja inti qed titlob li jitneħew żewġ klawsoli, żewġ artikli mill-liġi kriminali. Tħoss li għandhom jinġabru l-firem allura u mmorru għall-referendum abrogattiv li tista' ssir. Issa, jiena nħoss illi din għandha tiġi imresqa fil-Parlament mpoġġija diskussjoni. L-diskussjoni tkompli fis-soċjetà ċivili, fil-poplu. Tikber l-edukazzjoni fis-suġġett. Naqtaw il-fundamentalizmu l-biża u l-gideb fuq is-suġġett. Il-poplu irridu ngħidulu l-affarijiet kif huma u fejn irridu naslu. Imbindi għandek xi dritt ta' fuq il-verità kollha li tgħidek inti biss. Le x-xjenza hija dritt ta' fuq il-verità kollha. X-xjenza. Kulħadd għandu opinjoni tiegħu, kulħadd għandu dritt tal-opinjoni. X-xjenza u l-istudji li hemm ċerti studji li juru wkoll li fejn m'hemmx aċċess tal-abort legalizzat, isiru aktar aborti. Hemm diversi studju, hemm studji li għajdu hekk, studji li għajdu hekk, studji li għajdu hekk. Fejn hemm l-abort legalizzat, isiru miljuni ta' aborti kull sena. Eżatt. Jekk nippruvaw naħbu din biċċa, imma naħbu l-verità. Ren, imma f'Malta xorta qed isiru l-aborti. Qed isiru minn taħt jew isifru, minnu fqir irid jagħmlu d-darb l-ispallira jew jiġib il-pilloli. U minnu senjur imur jagħmlu barra. Xorta qed isiru. Di mhix kwistjoni mhix qed isiru. Għalhekk jiena rid nasal u nwassal pajjiżi f'punt fejn kemm jista' jkun ma jkunx hemm bżonn li mara tasal semmek, ma jkunx hemm bżonn li teħles mit-tarbija tagħha. Din inti biss qed temmina ta' Le ma naħsibx li biss qed nemmina, għandna tkellim ma' ħafna nies mela inti għaliex għandek dawk li huma l-iktar voċifori fuq il-medja qed jgħidu ħaġa mela huma biss qed jitkellmu, in-nies jitkellmu anke fil-privat, fil-kwiet, mingħajr ma jesponu ruħhom għat-tossiċità, tossiċità tal-limelight ren. Għax illum il-limelight speċjalment fuq mara huwa jingħatlek tossiku, ngħidlek velenus. Sewwa għaliex injettat bil-velenu, ġifieri billi inti qed tgħid illi qed issemma l-leħen u tirrepeti dak li qed jgħidu l-fundamentalisti li jaħsbuha differenti, ma jfistix li m'għandekx ħafna nies
irġiel u nisa illi jifmu dak illi għandu bżonn isir għall-pajjiż u lest li jagħtu kontribut biex aħna nagħmel kulha. Inti taħseb li kulħadd qed jaqbel jew aħna ħafna jaqblu miegħek. Imma allura ngħidha nipoġġielek il-mistoqsija x'idonok it-taħraba. Allura issa fis-sentejn nofsi ġejjin għandna mill-inqas żewġ appuntamenti elettorali, ma toħsibx li din għandha tkun fuq l-aġenda tan-nies u jiddeċidu n-nies. Għax il-partiti nifhem illi fil-partiti ikollok sitwazzjonijiet mhux komdi li kollha ħafna kurrenti. Inti ħdim fil-partita ta' fixi. Imma allura m'għandux il-poplu issi kampanja u s-sir referendum hemmhekk daw il-poplu xi jiddeċidi. Bħalma sar fil-divorzi wara kollox. Jiena kull elezzjoni li kontestajt, dejjem kellhom manifest elettorali, il-nazzjonalisti, il-laburisti, il-PD meta ħriġna ma dejjem manifest. U waħda bil-manifest dejjem ikun hemm fil-manifest hija l-gwaljanza. Din il-liġi that I'm trying to repeal li qed inneħħi hija diskriminatorja kontra l-mara, għax hija l-mara biss li tista' ġol tarbija. Min għall-mara u għat-tarbija. Għalhekk imma din hija diskriminatorja. Din hija diskriminatorja kontra il-mara, għaliex il-mara biss tista' ġol tarbija. Jekk qed nitkellmu fuq l-ugwaljanza, apparti minn l-ugwaljanza tfajnija l-baħar f'kollox, imma inkluż fil-parlament issa, għax lin-nisa ħarġibuhom token representatives. Imma din hija liġi diskriminatorja. Jiena ma għadx ejja ndaħlu l-abort at this stage, jiena qatt mara vulnerabbli li sabet ruħa f'di situazzjoni traġika m'għandix tiġi kkastigata bil-ħabs, m'għandix tgħix taħt it-teddida tal-ħabs. Għaliex kull ma qed iservi, kull ma qed iservi din liġi hija li tbeżża u titfa' il-problema taħt it-tapit. Meta l-problema xorta teżisti. U nemmen li kif iċċu lajnuna nistgħu nsalva iktar ħajja. Kolli nieqaf għal tipu minn ta' pubbliċità, ibqgħu magħna għandna iżjed mistoqsijiex nagħmlu Marlene tidher li matrix timbotta l-idea ta' referendum. Diskutu għak tal-qoddim. Ma pass pass l-affarijiet. Ma ħalli nifu għal ftit moment ta' pubblicità, u maħna xanna ħafna iktar mistoqsijiet fuq dan is-suġġett. I use the Valletta Slim Atricities Ferry Service. Did you know that when you pay with your Tallinia card, you also get a discount? Inkomplu bit-tieni parti tal-programm illum Dr. Marlene Farrugia qed niddiskutu l-proposta tagħha dwar il-dekriminalizzazzjoni tal-abort. F'ewwel parti għamilna diversi argumenti imma għandna argumenti oħrajn x'nagħmlu. Ħalli issa nħallu fil-ġemp l-argumenti etiċi, morali u legali li jintrabtu ma' il-kwistjoni. Intilek fil-Parlament u kemm il-darba tkellimt kontra l-abort, kontra il-morning after pill, kontra l-friżar tal-embrjoni. Allura kif biddilt twemmin tiegħek hekk malajr u ħriġ bil-idea din ha manuvru opportunista jew intriċċi politiċi oskuri. Laqqa xejn, ma biddilt assolutament xejn. Favur il-ħajja kont, favur il-ħajja għadni u favur il-ħajja iktar nibqa'. U kull ħajja li mhix hekk. Ta' kien qed tgħidu ħan fehmek naqrab. Meta jirresaq dan ir-repeal, għax nemmen bil-qawwa illi nistgħu insalvaw ferm iktar ħajjiet jekk aħna niddistigmatizzaw, innaħħu l-istigma, innaħħu t-tebu minn fuq l-issues tal-mara. Għax nemmnu, nibqa' nirrepetik għax nemmnu. Billi aħna stigmatizzajna u għamilna din liġi li hemm minn 19th century, la boħ xorta baqa' jsir. Kiekun għalqas percentaġġ minn daw resqu għallajnuna għax ma beżżajnihom x'werwerdihom u kundannajnihom. Kemm salvajn iktar ħajjiet kien kurrent. Kieku qatt ma għadu flimkien, kieku vera temmen bil-qawwa f'dak li qed tgħid issa, ma kontx titkellem kif tkellimt f'din parti li ħan semmaw kissa fl-aħħar elezzjoni tal-2017, kont tagħmel bil-proposta. Daqqas xejn, issa semma mbagħad irreaġixxi għalija. Aħna nemmnu illi d-drittijiet ċivili huma importantissimi, imma inti ma tistax tagħti dritt ċivili li xi ħadd tkun tiltu li tkun ħadtu dritt tal-ħajja. Id-drittijiet ċivili joħorġu wara li bniedem igawdi mid-dritt tal-ħajja u jgħix. Imbagħad ikun jista' jgawdi mid-drittijiet ċivili naturalment aħna kollha favorijhom.
aħna tal-Partit Demokratiku fil-dan il-Forzi Nazzjonali li fil-lista tal-vot ħankunu taħt il-lista tal-Partit Nazzjonalista bl-oranġo wara isimna, aħna nemmnu illi aħna għandna nipproteġu l-ħajja mhux biss. Aħna m'aħniex qegħdin hemm biex nikkundannaw il-minuti għamel abort, aħna nwedu illi noħolqu l-istrutturi neċessarji biex kull mara li sipruha f'sitwazzjoni li ma tistax iżżob it-tarbija tagħha ikollha għażla vera, ikollha għażla li qiegħed rehabilita lilha nifisha u t-tarbija tibqa' tgħix u ikollha ċans tal-ħajja. Liki nar kellek ċans t-influenza il-programm elettorali, ma meġ dil-proposta, konti t-tejt t-proteġi l-ħajja, u dil-mozzjoni, zgull li mentiġ t-proteġi l-ħajja. Dik il-klip ferħat pieċu li semmajtuwa, għalix t-konferma il-konsistenza assoluta tijaj. Għalix nerġana konfuzjoni. Konsistenza la konfuzjoni, f-moħo keda, konsistenza għalix dan il-repil ressaqtu, għax ġenwinament nemmen illi aħna nistaw insalvaw il-ħajjiet. Għax billi tikkundanna mara u titfa l-problema taħt it-tapit, inti m'intix ħa salva ħajja, x'dika bil-moħbi ħa toqtol it-tarbija tagħha. Għadek ma tliex kemm il-mara ġiet ikkundannata. Diġà spjegajtlek u ġibtek mhix każ illi tmur il-ħabs biss każ li teżisti liġi li tbeżżaħħa milli tfittex għajnuna holistika. Milli tagħti ċans il dak il-wilt li mbagħad noqogħdu ngħidu rridu ntuħ id-drittijiet ċivili wara li jkun miet għax kun uqtiltuh, milli tagħti l dak il-wilt jitwielet. Dik hija dak huwa l-għajnuna. Le, l-ewwel ħaġa ma jeżistux strutturi fil-pajjiż biżżejjed għax sal-lum għadu rejat kriminali li tittermina. Mela mara illi qed tikkonsidra li qed tittermina hija taf li kif ħa tersaq u semmi hija tista' tiġi kriminalizzata. Għaliex ħajjoħ jinħoloq suspett illi din ħa titterminha. Inti trid in-nies, in-nisa li jkunu tqalizhomulhom il-passaport? Għaliex b'din liġi? Għaliex b'din? Ma ġrawx mela inti m'intix tgħix din neren. Saf ftit, sa ftit kemm ilu xurilu, mara inqatad fil-qorti ta' Malta di, aġġorna ruħek. Inqatad fil-qorti ta' Malta di, żamm kien kellha l-eks tagħha rid jagħmilha vendikazzjoni. Għax kienet ila, għax kienet ila. Żammew l-passaport mill-istifet. Sempliċiment. Safedna fi qed kontra l-eks di. Se, imma żammew l-passaport u mbagħad qama fil-pajjiż waħda minnhom jien li qajjimta, u da meta offert li jiġru, u mhumiex jisalvaw il-ħajjiet, lejna x'l-abort minn hawn minn hemm xorta jsir, l-abort innaqsuh billi nneħħu l-biża l-istigma u twerwil minn fuqu. Ħalli n-nisa li kontemplawh l-ewwel ħaġa ma jkollhomx għalfejn jaslu hemm, għax jekk inti għandek ħafna aċċess għall-prevenzjoni iktar u inti għandek aċċess għall-edukazzjoni iktar, iċ-ċansis huma u dawn huma pruvati bi studji xjentifiċi li inti inqas ħa jkollok ċans li ħa tirrikorri għall-abort. Dik number one. U t-tieni ħaġa jekk issipruhek f'dik is-sitwazzjoni xorta, tinqabad xorta. Inti tkun taf li tista' tmur biċċek qudiem tfittex. Inti tajt l-istrutturi apposta. Mhux titfa' taħt il-tapitu. Inti qed tajt illi trid tnaqqas l-abort. U meta kien hemm il-morning after pill li għandha intenzjoni li twaqqaf li tnaqqas l-aborti, inti kollu kont kontri. Jiġifieri din bil-forsi li ma tistax. Ma tistax. Jiena nibqa' favur il-ħajja. Jiena nibqa' favur il-ħajja, jiena nibqa' nipritka sal-aħħar nifs tiegħi li kull ħajja prezzjuża. U li tikkriminalizza l-mara, jina qatt meta kien hemm il-morning after pill, okej, in-nisa nibqa' ngħidulhom s'issa. Jekk tista' mis-servizzi sesswali, mis-servizzi edukattivi, kont kontrija, u issa. Ma kontx mhux kontra l-użu tagħha, ġifieri jiena nippreferi jekk mara ikollha aċċess għall-kontraċettivi b'xejn, ikollha aċċess għall-Women's Health Clinic b'xejn. Biex jiema jkollix jaqqas għalfejn tuża l-morning after pill għax tkun ħadet il-prekawzjonijiet qabel għax il-morning after pill toħodha. Jekk inti ma tkunx użajt il-prevenzjoni, tajjeb. U inti kollok suspett li mbagħad jekk inti tkun qed tuża prevenzjoni kif suppost, kemm suppost għax għandek aċċess għaliha in real time fil-verità u s-support u l-għajnuniet kollha, allura l-użu ta' kull mezz tal-abort inti ovvjament jista' jitnaqqas. U hemm irridu morru narġa' nirrepeti l-argument billi tikkundanna mara vulnerabbli. Wanka jgħiex, jina mish jtnikkundanna, u għas jtnikkun ġaġmenti, imma l-argumentu, inni laffajti du jisiru mod sewa. Eja najdu li laffajti du jisiru mod sewa. Imma dal mod il-proponenti inti, zgur mu wix il-mod, għalix, mish jimkin t-tibda. Għalix, t-tiftaħ bi-berraħ, għalix, aborti plus kru. Dak għet t-repeti inti l-spin fals tal-fundamentalisti.
Fundamentalista, minu fundamentalista? Fundamentalista huma dawn li għamlu l-argument li għamilt int. Inti bħalissa qiegħed taġixxi taqslik kieku inti fundamentalista. Issa, għaliex mhux vera li tiddikriminalizza. Ġifieri l-Arċisqof ukoll fundamentalista. Ma tkundannax l-Arċisqof. L-Arċisqof mhux tagħmel kummenta. L-Arċisqof mhux tagħmel ma kummandax. L-Arċisqof taw mhux tagħmel ma kummandax. L-Arċisqof qal il-ġuf għaddis tal-mara. Taf xiex taqtu jgħid l-Arċisqof forsi jgħid għall-qudiem. L-mara hija iktar minn ġuf bis-saqaj. Il-mara hija persuna sħiħa bil-bżonnijiet kollha tagħha, bżonnijiet emozzjonali, bżonnijiet sesswali, bżonnijiet ta' maternità, jekk trid tkun omm. Inti taħseb illi l-Arċisqof xi darba jista' li huma assoċjati ma' persuna. Jaqbel ma dak li qed tgħid inti, indipendentiment xi jagħmel l-Arċisqof, l-Arċisqof huwa. Ren, jiena u l-Arċisqof. Soċjetà lajka. Jiena u l-Arċisqof naqblu żgur għax it-tnej favur il-ħajja. Jiena l-Arċisqof naqblu żgur għax it-tnej favur il-ħajja. Taħseb qed tikkonvinċi xi ħadd li tgħid li favur il-ħajja meta għamil dal-art parlamentari. Mela inti ħassalva l-ħajjiet u ħatoħloq il-ħajja u ħatipprokrija u ħatindokra l-ħajja għax tikkriminalizza mara. Inti tħeġġeġ biex ikun hemm ħajja biex il-ħajja tiġi miżmuma u indukrata. Imma ma taħsibx li għandu jkun hemm deterrenti. U tikber f'ħajja li tilħaq il-milja tagħha jekk il-mara tkun tgħix f'soċjetà fejn hi jkollha aċċess għal dak kollu neċessarju biex il-mara tkun tista' tilħaq il-milja tagħha anke jekk tagħżel li tkun hom. Anke jekk tagħżel li trabbi tfal. Il-pajjiżi kollha kollha taħ. Dik hija l-aspirazzjoni li aħna l-kol flimkien u dil-enerġija kollha pożittiva negattiva li għandha tiġi kollha focused biex aħna noħolqu soċjetà aħjar. Ġifieri bil-pajjiżi kollha tad-dinja ħlif tnejn. Biss. Malta u pajjiżi ieħor. Ma għandhomx hawn l-istrutturi qed tgħid din. Hemm ħafna pajjiżi. Mela l-ewwel ħaġa għandek żball enormi. Għandek ħafna ħafna pajjiżi fid-dinja fejn mhux tal-li ma jeżistux l-issues u l-istrutturi li jipproteġu mara, tal-li għandhom liġijiet tradizzjonali, kulturali, miktubin u mhux miktubin li jikkundannaw mara bħal żwieġ ta' 10 snin, 20 snin, bħal genital mutilation. Mela m'għandek pajjiżi oħra taġevolati, l-Amerika, l-Italja, l-Ingilterra. Anke fejn għandhom l-Iżvizzera. U t-taqbida tkompli. Sa tilġimgħa stessa l-bieraħ, Texas għaddew liġi u kien hemm kbir għaliex ikkontejnjaw l-abort biex ma jsirx wara s-siġġima jidhirli. Kien hemm kbira. Għax issa. Le, ma tarax, fundamentalisti, dak li qed tivvinta inti u l-fundamentalisti li qed tagħmilha magħhom, li qed tisma'. Assolutament, bil-proposta tiegħi, jekk jista' jkun, ma tintilifx ħajja waħda f'Malta. Imma jekk mara tiġi bżonn is-servizz, għall-aħħar eżqatt, traġedja, f'eċċezzjonijiet, il-mara għandha jkollha aċċess għal abort safe li ma jpoġġiex ħajjita fil-periklu. Dik hemmhekk idu naslu. Ejja nħobbu il-ħajja ta' veru. Mhux parzjalment. Li ħadu l-partiti u qiegħda f'checkmate qiegħda iżolat issa fis-sitwazzjoni. Fejn jidħol l-abort u fejn jidħlu issues illi għandlu ħafna emozzjoni. Il-partiti għax iridu l-status quo u jridu jassiguraw li huma jibqgħu granfati mal-poter, jgħidulek kelbri qed la tqajmux. U l-issues tal-mara għalihom huwa kelbri qed la tqajmux. Għax moħħhom mhux veru biex itejbu is-sitwazzjoni tas-soċjetà tagħna, mhux veru biex itejbu l-arfin tal-mara fis-soċjetà, mhux veru biex isalvaw il-ħajjiet, taw mhux veru favur il-ħajja, kieku favur il-ħajja. Kif tispjega is-sitwazzjoni ta' tfal li jsibu ruhom bejn sema u ilma u jitħallew jerqu jitħallew jerqu barra minn xtuta. Kif tispjega? Tarbija. Ma favur il-ħajja? Taw li qed jgħidu m'hemmx diskussjoni. Taw li qed jgħidu m'hemmx diskussjoni. Tarbija, it-tarbija. Favur il-ħajja. U favur in-nisa. It-tarbija mhux kwistjoni ta' favur in-nisa u favur l-irġiel. M'għandix għandna nagħmlu l-gwerra. Favur soċjetà ġusta. Favur soċjetà ġusta. L-argument huwa dan li t-tarbija qasija tal-barra biss. Mela l-raġel lura ma jidħolx fija il-biċċa xogħol. Iva, issa l-raġel. Peress li mhux huwa hu li ġor it-tarbija, hija l-mara li tiġi kriminalizzata, ħaġa spjegajtlek fil-bidu, dik tiddiskrimina fuq bażi ta' ġender. Kollu sem ir-raġel fuq bażi ta' ġender. Jew għandux ikollu sem. Li għandu jkun hemm, il-mara tiġi dikriminalizzata. Taqshekk. Il-mara tiġi dikriminalizzata titpoġġa għall-inqas fuq l-istess kif ma' raġel. Għax ir-raġel mhux jiġi kriminalizzat. U takes to tango
Issa, sem għandu jasal l-mara tiġi trattata l-istess kefa bħal raġel. Level playing field u meċi, u tara kemm ikunna soċjetà aħjar. Sertam, fl-eċċjoni ġejja tonx ma' alternativa, dak biss lo donnom l-ewwel donnom ħarġu fa' fil-verità kieku ma kenniex il-gvern korrott ta' Muscat u kelli bil-fors naġa' noħroġ l-2017 għax kont nemmen waddi nemmen li Malta kienet qed crossroads fil-fatt dawk kollha li ressaqt mozzjoni ta' sfiduċja fihom illum jew mhux qegħdin fil-Parlament jew qegħdin fil-ħabs jew ħarġu temporalment reġgħu jidħlu l-ħabs. Ġifieri, kieku mhux għax kien żmien kruċjali u rajna kemm kruċjali x wara daqs frattant inqatt l-ġurnalista u qegħdin ibbumbardjati bil-kxif ta' skandlu kuljum, kieku nassigurak li laqqas dak iż-żmien maħriġ. Għaliex jiena dejjem emmint u dejjem għedt li jiena xahar snin u nieqaf. Jiena nħobb il-kotba, nħobb ħajja kwieta u nixtieq illi għall-inqas ikolli żmien biżejjed f'ħajti biex inkun nista' ngħix iktar kif nixtieq ngħix jien. Diġà kienet biżejjed diffiċli għalija jiena dħalt fil-politika kmieni, kont qed irrabbi tliet tfal. U qed insostni tliet tfal anke biex nedukhom saħan sitra fil-pajjiż u barra mill-pajjiż. It was a tough battle. 10 years were enough. Le mhux sal ħraġ. Jekk inti għandek intenzjonijiet vera retti kif tipprova tispjegana u m'għandix indubitahom. Jif se jkun twellet kontroversja bħal din u tabbandona. Metqatqas bit-timxi. Ma tabbanduna xejn. Beħsibek tagħmel allura. Ma tabbanduna xejn. Din issa jiena għamilt id-dover tiegħi fil-Parlament. Stennejt l-leġislatura kważi tispiċċa għax dejjem aħna bit-tama bil-wegħdi li ċertu issues tan-nisa mhux dibiss hemm ħafna. Ikunu jitpoġġew fuq l-aġenda għax dejjem inwedel jitpoġġew. Rispett għallu ma kienx fl-ebla programm elettorali, ma stax jistenna, li jaskuza konferjenti. Ma kienx fl-ebla. Kenna l-ugwaljanza u kenna il-weda ta' żewġ partiti repetuta f'kull manifest ta' jkun xejn diskriminazzjoni fuq bażi ta' gender. Din hija liġi diskriminatorja kontra l-mara fuq bażi ta' gender. Kif diġa osservajna? Issa jiena id-dover tiegħi għamilt. Illum hemm liġi kontra diskriminazzjoni. Diġa qiegħed hemmhekk il-liġi, tista' tikkontesta fuq dak il-bażi. Imma skużi. Le, billi jkollok. Mhux qed tagħmel biex tikkontesta legalment. Jiena niddikriminalizzariet li mara tkun iktar imħajra li tfittex għajnuna għax mhijiex qiegħda taħt id-del ta' kriminalizzazzjoni. Xi strutturi ta' għajnuna qed tipproponi fil-mozzjoni tiegħek? Skużi, ma ma. L-istrutturi kollha semmejthomlok. Mela, fil-mozzjoni ma jistgħux. Ovvjament għax inti tibda u tmur għad-diskussjoni, ma nħan fehmek daqsxejn kif jaħdem il-Parlament. Mela, inti meta tmur fil-Parlament mozzjoni, l-ewwel għandek il-first reading, second reading tmur f'kumitat, u hemmhekk, apparti milli tkun saret id-diskussjoni fil-Parlament, fuq livell ta' kumitat jidħlu l-esperti u daw kollha tarida tajba li jixtiequ li minn di joħroġ l-aħjar eżitu. Imbagħad meta kulħadd ikun kuntent bil-ripil u b'dak li għandu ikun allaċċjat magħha biex aħna vera noħolqu soċjetà aħjar, vera naqsu l-bżonn li jkun hawn l-abort f'pajjiżna, vera npoġġu l-mara fuq il-pjattaforma li għandha bżonn biex tkun tista' tgħix ħajja sieħa. Imbagħad dik tmur għat third reading u tiġi promulgated bħala liġi. Iż-żewġ partiti politiċi li jħobbu ħafna l-women's issues u li jitkellmu fuq l-ugwaljanza u naqs diskriminazzjoni u li ħajlissa ħajimlew il-Parlament bi nisa mhux eletti mill-poplu, dawk qalu no discussion. Però is-soċjetà ċivili diġà tagħtu risposta għaliex kif qatt inti fil-bidu tal-programm, is-soċjetà ċivili ma waqfex iddiskuti. Issa il-pressjoni li jagħmel il-pubbliku biex aħna bdejna dir-ripil, kull bidla fid-dinja mhux Malta biża, bdiet minn ripil. Imbagħad il-mewġ iżid u l-momentum iżid. Issa sta għas-soċjetà biex qiegħed kompli timbotta biex dawn l-issues jitpoġġew fuq l-aġenda tal-pajjiż u dawn l-istrutturi qed nitkellmu edukattivi, ta' saħħa, soċjali, kulturali ikunu top of the agenda tal-leġislatura li jmiss. Ikonna dak in place u ma tbieħed ikun jista' jkompli. Ma llumitx għax jiena naf li inti dentista u Godfrey Farrugia, ta' Godfrey Farrugia l-sekonda mozzjoni tiegħek ġej mill-professjoni medika mhix mill-professjoni legali. Imma kieku li tagħmlu xi ħaġa serja. Ma kontux tirropjaw taqdu magħkom riżorsi oħrajn u ta' proponu private members bill suriet in-nies u ma joħloqx dak diskussjoni feroċi. Għaliex Mish bizzejed it-qottajdinna għax il-fundamentalisti għat jajdu għek, għax il-li għedek il-pro, u
huwa dak li tipproponu, mhux mod ieħor. L-ewwel xogħol, l-ewwel xogħol. Biex tasal inti biex tressa abbozz bil-fors illi ikun hemm il-professjoni legali esperta fis-suġġett illi tagħti l-kuntat u qed tagħti resorsi. Mhux avverju tikollok. Kieku kif minn nkteb liġi dentist, jiena nista' nagħmellek set snin wara quick-check, ma biex ħalli kteb liġi jien. Dawn inkidbu minn esperti fil-qasam. Ġiet ibbawnsjata wkoll ma' università, università, ma' università partikolari barranija, l-ola, tal-ola livell, biex wieħed jiċċekkja illi l-affarijiet tniżlu u mkidbu tajjeb. Having said that, kif għedlek fil-parlament għandek il-first reading, il-second reading fejn jidħlu l-esperti kollha neċessarji biex jorqmu il-liġi. Ma tantx hemm xi konfija ta' din. Il-liġi. Għal din hija abrogattiva. Iva, ma inti imma titorqom il-liġi titkun. Jaħad tkun repeal, titkun l-aħjar repeal possibbli. U kista jkun tkun parti minn pakkett sħiħ ta' miżuri biex aħna dal-mejhem, dal-mejhem li hawn madwar l-abortu l-kaos, aħna nindirizzaw billi nitfgħu fuq it-tapit ren. Anzi mhux fuq, sorry, billi nitfgħu din l-ixu. Taħt it-tapit ren, billi noqogħdu nbeżgħu nies, ara ma semmix li mara tieħu gost waqt istess. Ara ma semmix il-vaġajna, ara ma semmix il-klitoris, ara ma semmix il-menopawza, għax dawa balla, billi nibqgħu sejrin jekk nikkundannaw mara vulnerabbli li titterminha tqala wara nkunu provajna nikkonvinċu biex ma nitterminax. Maħniex ħanaslu l-intervista. Fejn nixtiequ naslu. Nistaqsik mistoqsija tal-aħħar fil-qosor kemm jista' jkun. L-attiviżmu tiegħek qajqafgħu? Le, l-attiviżmu tiegħi naħseb ikomplitu l-ħajti, imma m'għandniex ħa nikkontest elezzjonijiet. Speċjalment ifhem il-parlament kimmimli bil-pupazzi minn l-esperjenza jtien. U ħaj jsejdu iktar, ġifieri mhux posti hemm żgur. Dr. Farrugia, nirringrazzjak għad tweġibiet tiegħek ċertament li mal-firma tiegħek hemm uħud li jaqblu, hemm uħud li ma jaqblux, jiena rrid nipprovoka dil-diskussjoni, kien bastija jkoll nipprovoka. Konti sek Robin Hood bil-bleġeġ. Dal-pajjiż, tal-pajjiż fi xogħol possibilment fi snin li ġejjin se tkompli diskussjoni bla dubju ta' xejn ġifieri xi darba. L-appell tagħna huwa li dad-dibattitu għandu jkun dejjem pakkat u bir-rispett, naħseb illi ma nafx kif kellekx inċident. Demonju bla qrun, ħarquni, saħħara minn kollox. Ma dakom naħseb għandu jkun hemm rispett fid-dibattitu u ċertu diskors li huwa ġimgħandu jsir fil-konfront ħadd. Jiena nagħtikom appuntament għal ġimgħa d-dieħla sa dak it-tan nixtieqlkom saħħa u slim. Valletta Slim Matricities for your service. Did you know that when you pay with your Tallinia card, you also get a discount?